Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ġie deskritt bħala giddib faħxi minn Jorgen Fenech wara li għal darb'oħra nqabad jigdeb. Dan wara li d-deputat nazzjonalista tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil il-ġimgħa allega li fi frar li għadda mart Jorgen Fenech marret id-dar tal-Ministru Edward Zammit Lewis f'Ħallija. Il-Ministru Zammit Lewis immedjatament ċaħad bl-aktar mod kategoriku u assolut dak li vvinta fuqu id-deputat nazzjonalista fuq il-midja soċjali. Patricia Fenech fuq Facebook qalet kif mart Jorgen Fenech marret tal-appuntament li mart Fenech qalet li kien wieħed mediku. F'dan l-istess kumment Jorgen Fenech qalet kif hija ġiet imċaħda milli tirribatti lil Jason Azzopardi billi ġiet imblukkata fuq il-profil ta' Facebook ta' Jason Azzopardi. Patricia Fenech żidet tgħid mara lanqas iħallwa tagħmel l-affarijiet tagħha u jġib il-karozza javili. Ftit tal-ġimgħat ilu Jason Azzopardi nqabad f'gidba oħra meta ħalef li f'ħajtu qatt ma ltaqa' mas-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja, iżda ftit wara din il-ħalfa ħareġ ritratt ta' Jason Azzopardi ma' Jorgen Fenech. Fir-ritratt ta' Azzopardi li dak iż-żmien kien jifforma parti integrali mill-gvern ta' Lorenz Gonzi, derbit tazza fidu jitħaq ma' Jorgen Fenech. Dwar dan mart Fenech kitbet li ħadd f'sensieħ madu jemmel lil Jason Azzopardi. Jason Azzopardi li bħalissa jinsab bruħu b'ġismu wara Bernard Direk kien waqaf lil Patricia Fenech milli tikteb fuq Facebook biex ma tikxiflux aktar borhom.